Għalkemm l-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek kellha tiġi estiża f'kull belt u lokalità f'pajjiżna sa tmiem is-sena 2008, il-Gvern fl-aħħar sigħat bat nota lill-ispiżeriji kollha biex jinfurmahom li lejliet l-elezzjoni ġenerali din l-iskema se tkun qiegħda tiddaħħal fil-lokalitajiet kollha li sal-lum kienu għadhom mhux koperti biha. Sabiex issir din l-estensjoni ta' din l-iskema, it-tqassim tal-mediċini fl-ispiżeriji se jibda jsir kull ġimagħtejn minflok kull ġimgħa. Dan se joħloq inkonvenjent għal ħafna pazjenti. Fost oħrajn il-kunsinja ta' mediċini li ser tkun qed jispiċċaw out of stock se tibda ssir ġimgħa tard bil-konsegwenza li l-pazjenti ser ikollhom joqogħdu jmorru minn spiżerija l-oħra sabiex ikunu jistgħu jinqdew. Din id-deċiżjoni ser tkun qiegħda tfisser ukoll li dawk il-pazjenti li jkunu jridu mediċini ġodda se jkollhom jistennew ġimgħa aktar sabiex din il-mediċina tkun tista' tasal fl-ispiżerija tal-lokalità tagħhom. Huwa mifhum li diversi spiżeriji madwar pajjiżna minħabba nuqqas ta' spazju mhux se jkunu jistgħu jaħżnu kunsinji kbar ta' mediċina sabiex dawn ma jispiċċawx out of stock qabel ġimagħtejn. Spiżjara li tkellmu ma' One News qalu li d-deċiżjoni li l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek tkun introdotta fil-lokalitajiet li fadal ittieħdet ta' malajru mingħajr ebda konsultazzjoni mal-ispiżjara u mingħajr ebda konsiderazzjoni għall-inkonvenjenzi li jistgħu jinħolqu.